Fl-aħħar ġimgħat smajna b'aktar appelli biex immorru nagħtu d-demm. Appelli żdied wara li sħana tas-sajf qed biegħet lin-nies milli jmorru fiċ-Ċentru Nazzjonali tal-Għoti tad-Demm. Minkejja li numru ta' donaturi qed iżommu l-appuntament tagħhom biex isalvaw il-ħajjiet, xorta waħda mhux qed ikun hemm biżżejjed donazzjonijiet biex iċ-ċentru jkun jista' jlaħħaq mad-domanda. Spjegalna aktar dwar dan Tony Mikallef miċ-Ċentru Nazzjonali tal-Għoti tad-Demm. Il-problema hija li dis-sena, forsi iktar minn snin oħra, n-nies kienu għaljanati xi ftit imħabba l-elezzjoni, ma issa il-problema hija sħana. U sħana hija xi ħaġa li qed tbiegħet in-nies milli jiġu jagħtu d-demm. Ma rridux niftehmu ħażin ngħidu isma' in-nies mhux qed jiġu, in-nies mhux qed jiġu biżżejjed biex inlaħqu mad-domanda. Iżda din mhijiex l-unika raġuni. Hemm kwistjonijiet oħra bħal prekawzjonijiet biex ikun evitat possibilità ta' demm infettat fost oħrajn minn xi insetti. Xi ħaġa komuni bħalissa, hemm raġuni ta' differiment. Min mar l-Italja ma jistax jagħti jew sqallija ma jistax jagħti d-demm jekk ma jkunux għaddew 4 ġimgħat mir-ritorn tiegħu Malta. U dan jeżisti għal pajjiżi oħra Ewropej u ovvjament għal pajjiżi oħra madwar id-dinja. Mikallef spjegalna li d-domanda d-demm tibqa' hemm is-sena kollha u tintuża għal skopijiet differenti. Ir-raġuni hija waħda sempliċi ħafna illi jkun hemm diversi inċidenti ta' traffiku, inċidenti fuq il-postijiet tax-xogħol u dawk jitfgħu pis fuqna. Imma mbagħad għandek il-problema u realtà l-oħra illi fl-isptar tal-onkoloġija Serent Nimamo hemm ħafna pazjenti morda bil-kanċer qed jieħdu trattament tal-kemoterapija u jkollhom bżonn trasfużjoni tad-demm. Donaturi tad-demm regolari stqarru magħna li huwa ta' privileġġ li wieħed ikun donatur u appellaw biex aktar nies jagħmlu bħalhom u jagħtu donazzjoni tad-demm. Fakru wkoll li ċ-ċentru jiftaħ kuljum bejn it-8 ta' filgħodu u s-6 ta' flaxija. Għalija importanti ħafna x'għandi anki membri fil-familja li jkollhom bżonn id-demm. Forsi id-demm tiegħi ma jaqbilx ma tagħhom imma naf li għalmenu jekk kien qed nagħti xi ħadd li jaqbel mad-demm tiegħi, ikun hemm xi ħadd ieħor qed jagħti lill-familja tiegħi. Hekk jista' jkun fis-sajf naf li veru kulħadd jonqos li jiġi għax bej sħana u bej safar, bej holidays għal dak li jkun jinsa xi naqra. Importanti li niftakru li fis-sajf irridu nimxu wkoll, nridu nagħtu d-demm ukoll.